Dik li suppost kellha tkun rappreżentazzjoni ta' ġraja tal-imoddi fil-Forti Rinella daret f'xena reali hekk kif animatur ta' 18-il sena minn Ħaltarxin għala daqqa ta' xabla f'żaqqu. Il-każ seħħ it-tlieta wara nofsinhar proprju għas-sija neqsin kwart meta numru ta' persuni kienu qed jassistu għal dimostrazzjoni ta' dwell bejn żewġ gwerriera. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-vittma seta' żbalja fir-rutina prattikata bil-konsegwenza li spiċċa milqut mill-avversarju tiegħu żagħżugħ ta' 25 sena minn Santa Venera. Madankollu iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Wir Tartna Mario Farrugia iddeskriva l-każ bħala inċident sfortunat u elenka diversi prekawzjonijiet li jittieħdu biex inċidenti bħal dawn ikunu evitati. Għalkemm dina qed tinvolvi ġlieda ta' xwabel, fil-fatt mhix il-pubbliku jaħsibha ġlieda xwabel, ma aħna dina tkun rehearsed. Qed tifhem ġifier bil-movimenti li wieħed ikun jaf. Qed tifhem. Issa meta inti tagħmel meta jkollok xi ħaġa li tkun biex ngħidlek choreographed, ovvjament inti qiegħed telimina biċċa kbira mill-periklu. Mhux qed ngħid li ma fihomx periklu, dal-affarijiet inti xabla. Farrugia jispjega li xwabel li jintużaw jinħadmu apposta mingħajr ebda ponta jew xafra, filwaqt li l-animaturi jilbsu il-biss protettiv mingħajr ma jimminaw l-aspett reali tar-rappreżentazzjoni. Però mbagħad hemm l-aspett ieħor aħna dan qegħdin nagħmlu historical reenactments. Historical reenactment inti limitat ukoll kemm tista' tuża affarijiet moderni anke bħala protezzjoni minħabba l-aspett tal-akkuratezza. Qed tifhem għax inkella tispiċċa qed tirrappreżenta xi ħaġa fil-fatt li qatt m'eżistiet. Inizjalment iż-żagħżugħ iddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei fejn kien jinsab f'qagħda kritika minħabba l-infezzjonijiet li setgħu żviluppaw mill-ferita li ġarrab. Madankollu huwa news huwa infurmat li huwa ġie trasferit għal sala oħra wara li l-qagħda tiegħu daret għal waħda stabbli. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li għalkemm l-investigazzjoni dwar il-każ għadhom għaddejjin ma jidher li kien hemm ebda intenzjoni malizzjuża mill-persuna l-oħra involuta fid-dwell demostrattiv. Sa dan it-tant il-Fondazzjoni Wir Tartna qalet li sospendiet ir-rappreżentazzjoni partikolari sakemm ikun stabbilit x'wassal għal dan l-inċident.